Mela, illum se naqra l-ewwel storja mill-ktieb Taħt sema kwiekieb li huma ħrejjef, ġabra ta' ħrejjef folkloristiċi Maltin b'adattament ta' Trevor Zara. L-ewwel storja jisimha L-Asfur li għanni. Darba waħda kien hemm raġel xieħ li kellu 3 tibniet. Meta wasal biex imut, sejjaħ lill-uliedu ma' ġenbu u qalilhom: Uliedi, intom tafu kemm aħna fqar, ma għandi xejn inħallilkom. Imma lit-tifla żgħira li kienet ta' ġmiel bla qies ta' biss qastna, ġewża u lewża u qalilha: Ħa, għalik għandi biss dawn, qis li ma taqsamhomx qabel ma tkun tassew teħtieġhom. Meta l-missier miet, it-tfal telqu għal rashom. Iż-żgħira taħdem bħala seftura fil-palazz tas-Sultan u biex ħadd ma jarafha ċabset wiċċha bil-ġmied u libset l-agħar ilbies li kellha. Bin is-Sultan kien żagħżugħ tassew sabiħ u dħuli, imma ommu kienet mara ħażina. Lit-tifla ma kienitx taħmilha, kienet dejjem titħaq biha u tajjara Germuda. Darba waħda, fil-palazz ta' wieħed mill-kbarat tal-pajjiż kien se jkun hemm ġimgħa sħiħa ta' festi. Bin is-Sultan u ommu kienu minn ta' quddiem nett fost il-mistednin. It-tifla kellha xewqa kbira li tmur għall-festi hija wkoll, għalhekk malli sabet ruħha weħedha marret ġabet il-qastna u qasmita. Minn ġo fiha ħarġet libsa sabiħa minn lewn il-kwiekieb, imsielet u ġiżirani kif ukoll karozzella sabiħa biż-żwiemel u l-kuċċier. It-tifla libset u telqet bil-karozzella lejn il-palazz fejn kien hemm il-festa. Malli lemaħa bin is-Sultan tar lejha u qatta l-lejla kollha jisfen magħha. Tant iġġennen warajha li qala ċurkett minn sebgħu u tawla. Iżda ftit qabel ma spiċċat il-festa, it-tifla telqet tiġri l-barra, rikbet il-karozzella u marret lura lejn il-palazz. Neżet il-libsa u d-deb kollu u kollox daħal lura ġol qastna. Meta bin is-Sultan u ommu waslu lura l-palazz, sabu biss lil Germuda taħdem bħas-soltu fil-kċina. Bin is-Sultan baqa' ħsiebu f'dik it-tfajla sabiħa li magħha kien għadda il-lejl fis-sfin. Kien fuq ix-xwiek biex jasal l-għada u jerġa' jara. U l-għada wasal ukoll. Malli bin is-Sultan u ommu telqu għall-festa, it-tifla ġabet il-ġewża u qasmita. Minn ġo fiha ħarġet libsa minn lewn il-baħar bil-ħut u karozzella biż-żwiemel u l-kuċċier, isbaħ minn dik tal-lejla ta' qabel. It-tifla reġgħet telqet lejn il-palazz fejn kien hemm il-festa u bin is-Sultan reġa' qatta l-lejl kollu jisfen magħha. Waqt il-festa, il-prinċep reġa' ta' ċurkett ieħor. Iżda d-darba wkoll it-tifla rat kif żgiċċat il-barra, laħqet waslet lura d-dar qabel il-prinċep u marret fil-kċina mill-ġdid. Fit-tielet lejla, it-tifla qasmet il-lewża. Minn ġo fiha ħarġet libsa mill-lewn il-wart u l-fjuri kollha tal-ġonna. U t-tifla libsita u reġgħet telqet għall-festa bil-karozzella. Din id-darba l-prinċep ta' l-isbaħ ċurkett li kellu. Imma t-tifla xorta waħda rnexxiela taħrablu qabel ma ntemm kollox. Meta wasal ir-raba' jum, it-tifla ma kellix aktar ilbiesi ġodda x'tilbes. Ma rridx tmur li jibsa waħda mill-ilbiesi ta' qabel u għalhekk baqgħet id-dar. Bin is-Sultan tajġ kemm dam jistennija u meta baqgħet ma tfaċċax, il-prinċep sewwet qalbu u ma rid jaf b'xejn iktar. U hekk ukoll għaddew il-bqija tal-iljieli l-oħra. Eżatt kif bin is-Sultan intebaħ li lil dik it-tfajla ta' qalbu ma kien se jaraha qatt iktar, waqa' fis-swiet ta' qalb kbir. La rid jiekol u lanqas joħroġ.
Ommu bdiet taħseb x'setat tagħmel biex tferħu xi ftit. Sa fl-aħħar ftakret li bina kien iħobb ħafna r-ravjuli. Tridx nagħmillek platt ravjuli, staqsietu ommu. Iva, malila l-prinċep, imma qis li s-sajjarom li inti. Ommu ħadet ir-ruħ u niżlet tħaffef lejn il-kċina biex tagħmillu r-ravjuli. Lil-Germuda ma ħallieta tmiss xejn. Iżda ħin minnhom l-om kellha bżonn twarrab ftit u malli sabet ruħha weħeda, it-tifla kienet pronta, poġġiet iċ-ċrieket li kien tal-prinċep ġotlet ravjolit. Meta wasal ħin l-ikel, il-prinċep tajċ kemm feraħ bir-ravjul u kiel bil-qalb. Imma laqqas rid jemmen lil għajnejh meta ġotlet ravjulit sab iċ-ċrieket li hu stess kien tal-tfajla ta' qalbu. Rid jaf min kien sajjar dak ir-ravjul. U meta ommu qaltlu li ħadd ħliefa ma kien mess dak l-ikel, il-prinċep beda jirrabja. Beda jmeri lill-ommu, jgħajjat u jitmasħan. Meta rat hekk, it-tifla daħlet fil-kamra u stqarritilhom kollox. Minnu fih, il-prinċep rid jiżżewwiġha. U kontra qalba, ommu kellha tħallih jieħu lil-Germuda bħala martu. U hemm tispiċċa l-ewwel parti tal-istorja.